Sinjuri, inselmilkom illum se nitkellmu dwar kemm huwa sabiħ li toħlom u li toħloq. Żewġ kunċetti li dan il-gvern jemmen fihom, infatti għadha kemm tnediet strateġija apposta. Naraw. Il-kultura hija stil ta' ħajja, tinkludi drawiet u twemmin ta' poplu partikolari fi żmien partikolari. Għall-inqas hekk jgħid il-Cambridge English Dictionary meta tfittex il-kelma kultura. Tkellmu nies kbar dwar il-kultura. Mahatma Gandhi qal li l-kultura ta' nazzjon tinsab fil-qalb u fir-ruħ tal-poplu tiegħu. Iżda din il-ġimgħa rajna kif fejn tidħol il-kultura u l-kreattività minn barra kunċetti jeħtieġ pjan strateġiku. F'Mejju l-Parlament approva struttura legali ġdida l-Kunsill Malti għall-Arti li tgħid li l-Kunsill għandu jippromovi s-setturi kulturali u kreattivi. Il-Kunsill identifika 5 għanijiet u stabbilixxa 7 azzjoni x'jindirizza fil-5 snin li ġejjin. Inħolqot l-istrateġija Create 2020. L-2018 hija l-fulkru tal-pjan bil-Belt Valletta tkun il-Kapitali Ewropea tal-Kultura. L-eks-Kummissarju Ewropew għall-Edukazzjoni, Kultura, Multilingwaliżmu u Żgħażagħ Andrulla Vasilju temmen li l-fatt li dan il-Gvern ħareġ bi strateġija diġà huwa rakkomandabbli. It is important to have a strategy because in the past very few countries had a strategy on culture. They took culture for granted, but now culture, as many other sectors in our life, they need a strategy in order to give some type of direction of where we want culture to go. Ix-xogħol fuq l-istrateġija beda minnu fih. Wara li l-liġi tal-Kunsill Malti għall-Arti daħlet fis-seħħ, artisti kienu mistiedna jaqsmu l-viżjoni tagħhom għall-2020. 330 persuna kontribwixxi ta' tfassil tal-istrateġija Create 2020. Ħaġa straordinarja sejħitilha Sheila Wright, konsulenta dwar il-kreattività b'esperjenza vasta. That is quite extraordinary and very rare, certainly very rare in Europe to see a government making that kind of real commitment to the development of its creative and cultural sector and believing in its possibility. Jaqbel magħha Peter Jenkinson, espert magħruf fil-kultura. Tkellimna jum wara tnedija tal-istrateġija. Well, I think it's fantastic that Malta has a strategy, and one of the guests yesterday, who was a speaker from Lisbon, was saying that in Portugal they don't have a cultural strategy, they don't have a cultural policy. So Malta is kind of leading the way in contrast to other European countries. L-għanijiet tal-istrateġija huma bosta. Nibdew bil-ħolqien ta' tipi differenti ta' impjiegi fis-settur kulturali u kreattiv. Bħalissa, is-settur privat fl-arti performattiva u magħmul minn 1800 impjegat, il-maġġoranza impjegati part-time. Il-paga medja hija 1,500 euro fis-sena, meta impjegati part-time fis-settur pubbliku għandhom paga medja ta' 15,000 euro kull sena. L-istrateġija tippromovi l-investiment fl-intraprenditorija kreattiva li wassal għal titjib f'dan ir-rigward. Peter Jenkinson jgħidilna li l-flus mhux kollox. And it's not just about money, it's about giving confidence, giving skills that will enable them to grow. And this happens with any other form of industry or business. There are all these kind of grants and support mechanisms. So why not culture and creativity as well? Il-kwalità iġġib il-konfidenza. Iżda kif nistgħu nevalwaw il-kwalità la darba mit-bniedem mitfema? Fil-waqt li l-Kunsill jirrikonoxxi s-suġġettività tagħha, jemmen li l-kwalità u l-eċċellenza jistgħu jiġu mfassla permezz ta' kriterji speċifiċi. Minn barra proċedura ta' evalwazzjoni trasparenti u indipendenti, maħsuba wkoll programmi ta' monitoraġġ u konsulenza għall-applikanti u għall-benefiċjarji ta' proġetti finanzjati. Mira oħra hi li fis-snin li ġejjin jissaħħu r-rabtiet ta' Malta mal-komunità artistika internazzjonali. B'hekk ikun hemm aktar networking, kollaborazzjoni u showcasing ta' xogħlijiet artistiċi Maltin. Din is-sena d-destinazzjoni ġenerali ewlenija l-artisti li rċivew fondi mill-Cultural Export Fund u mill-Mobility Grant kienet Londra, warajha Berlin.
Iżda lura Malta. Ir-raba' għan ewlieni u li jkun hemm żieda sinifikanti fil-parteċipazzjoni kulturali. Skont l-Eurobarometru fl-2013, l-attendenza f'siti jew avvenimenti kulturali f'Malta kienet qrib il-medja Ewropea. L-inqas attivitajiet popolari kienu l-attendenza għal ballet, sfin u opera u wara it-teatru. Ir-raġuni l-aktar imsemmija kienet innuqqas ta' interess u mbagħad innuqqas ta' ħin. Hemm dawk li jissejħu organizzazzjonijiet kulturali pubbliċi li jinvestu fil-finanzjament pubbliku għall-kultura u l-arti. Għan ieħor tal-istrateġija u l-istimi u r-records finanzjarji ta' dawn l-organizzazzjonijiet kulturali pubbliċi ikunu evalwati u monitorjati u li jitjieb il-metodu ta' ġbir ta' data. Min dawn l-anijiet, min se jibbenefika? Naturalment organizzazzjonijiet kulturali u pubbliċi, jiġifieri Teatru Manuel, Dar il-Mediterran għall-Konferenzi, l-Orkestra Filarmonika Nazzjonali, il-Fondazzjoni Ċentru għall-Kreattività, Pjazza Teatru Rjal, Fondazzjoni Valletta 2018 u Sfin Malta. Jibbenefikaw ukoll professjonisti fis-settur kreattiv u il-komunitajiet. B'dawn nifhmu tfal, żgħażagħ, anzjani, gruppi li huma diffiċli li jintlaħqu, persuni b'ħiliet differenti, dawk ġejjin minn kuntest etniku differenti u organizzazzjonijiet lokali. Iva, Malta hija waħda mill-ftit pajjiżi li ħadd tmur fuq sħaba tal-pajjiżi l-oħra fl-Unjoni Ewropea u ħatejt aħna żidna il-budget fis-settur kulturali. Żidna il-budget b'39% u dan qed nagħmluh għaliex nemmnu li din hija niċċa ekonomika importanti ħafna li għandha fejn tkompli tikber. Pajjiżna llum jimpjega jew full-time jew part-time jew bħala self-employed 11,000 ruħ fil-qasam tal-industrija kreattiva. Jidrinna li b'dan l-investiment se nkomplu inkabbru dan in-numru, niftħu opportunitajiet ġodda u nkabbru x-xogħol f'dan il-qasam. Strateġija tajba tiħtieġ għodot tajba. Għal Create 2020 l-għodot huma 9. Il-finanzjament fl-ewwel post. Fil-5 snin li ġejjin huwa ppjanat investiment ta' 10 miljun euro direttament fix-xogħol kreattiv ta' professjonisti kreattivi u organizzazzjonijiet tal-arti. Brokerage huwa t-tieni għodda, jiġifieri il-ħolqien ta' servizz wieħed li jipprovdi servizzi ta' konsulenza u informazzjoni. Se tinħoloq toolkit ta' riżorsi online b'informazzjoni dwar tassazzjoni, mobilità, drittijiet ta' proprjetà intellettwali, miżuri ta' sigurtà soċjali, eċċetera. Għodda oħra, l-investiment ta' 1 miljun euro fi programmi ta' edukazzjoni li jiġbru flimkien professjonijiet kreattivi u żgħażagħ biex jiżguraw li kull żagħżugħ Malti u Awċi ikun jista' jesperjenza proġetti kreattivi. Jitfit mal-edukazzjoni hemm it-taħriġ. Se jinħolqu programmi ta' żvilupp għal ħiliet li fihom jinħass nuqqas bħal kitba ta' scripts, ħiliet tekniċi u ta' produzzjoni u l-analiżi kritika. Jeħtieġ li l-komunitajiet jibbenefikaw minn proġetti kulturali, għalhekk għodda oħra hija l-investiment ta' 900,000 euro fi programmi ta' finanzjament li jimmiraw għal proġetti kulturali ta' skambju fil-komunità. U ma ninsewx in-negozju, se jsir investiment ta' 500,000 euro f'5 snin biex jitrawem aktar tkabbir tas-settur tal-logħob diġitali Malti u 700,000 euro oħra f'kumpaniji ġodda u kreattivi u kompetittivi. Ma ngħixux ġobozza, is-seba' għodda l-internazzjonalizzazzjoni, jiġifieri azzjonijiet kulturali li jippromovu l-iskambju ma' pajjiżi oħra. 500,000 euro se jkunu investiti f'otjiet tal-ivvjaġġar, touring, tradizzjonijiet tal-prattikanti li qed ifittxu li jattiraw udjenzi u swiequsa. Ir-riċerka, għodda ta' qabel tal-aħħar, se jiġi implementat pjan ta' riċerka estensiv li jeżamina l-iżvilupp tal-udjenza, l-impatt soċjali u l-eċċellenza fost oħrajn. U l-komunikazzjoni se jkun żviluppat website ġdid tal-informazzjoni, ir-riżorsi u l-komunikazzjoni mal-Kunsill Malti għall-Arti. Il-parir tal-Kummissarju Ewropew u biex il-Maltin jisfruttaw dawn iż-żminijiet. The success of a European cultural capital is the involvement of its citizens. So I urge all the people of Valletta and all the people of Malta, in a way, to celebrate these opportunities and make the best out of it. Li tiġbor l-istrateġija fi ftit minuti mhix faċli, iżda Peter Jenkins ġabara f'kelma waħda. I think we'd say it would be a strategy for optimism.
Min inizjattiva dwar il-qasam kulturali u kreattiv f'pajjiżna se nitkellmu issa dwar inizjattiva tal-Unjoni Ewropea. La darba qegħdin nitkellmu dwar Unjoni hija ħasra li jkollna nikkonċentraw daqshekk fuq il-frontiera bejn pajjiż u ieħor. Iżda l-kriżi tal-immigrazzjoni irregolari kabbret din il-ħtieġa. Insegwu. ċirkustanzi bla preċedent jeħtieġu miżuri bla preċedent. Hekk seħħ fid-dawl tal-każi ta' terrorizmu fl-Ewropa fl-aħħar xhur fejn għadd ta' pajjiżi ħadu miżuri li ma jeħdux ta' sikwiet. Bħal Malta li sospendiet iż-żona Schengen sal-aħħar tas-sena. Iż-żona Schengen hemm bżonn li tkun regolata b'mod aħjar qed tifhmu wkoll l-Unjoni Ewropea, mhux biss minħabba l-attakki mdemmija li ġraw fil-kontinent, iżda wkoll fid-dawl tal-100,000 ta' refuġjati li ta' kull sena qed jażlu li jaqsmu lejn l-Ewropa. Jekk fl-aħħar snin fl-Ewropa sar żball kien dak li l-pajjiżi membri ma femux daqstant li l-fruntieri ta' wieħed huma l-fruntieri tal-ieħor, kif wara kollox irrikonoxxa l-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea stess. If we look back over the last couple of years, we see that Europe has fallen short of realizing that the borders, the external borders we have, are common to all member states. We know that, of course, those people who come in through the external borders are in the Schengen area and therefore are circulate freely in our common space. So if we know that, then we should also know that the borders they cross are not just Greek borders or Bulgarian borders, they're European borders. Biex tirreaġixxi għal dan il-Kummissjoni Ewropea ħarġet bil-ħsieb ta' Gwardja Ewropea tal-Fruntiera u tal-Kosta. Jaħsib li għadu biss proposta huwa dak li jkun hemm għajnuna biex l-immigrazzjoni tiġi maniġġjata b'mod aktar effettiv, tittejjeb is-sigurtà interna tal-Unjoni Ewropea u jiġi salvagwardjat il-prinċipju tal-moviment liberu tal-persuni. Il-Kummissjoni qed tipproponi wkoll li tintroduċi kontrolli sistematiċi tal-persuni kollha li jidħlu jew joħorġu miż-żona Schengen. Il-punti ewlenin tal-proposta huma dawn: għandu jkun hemm tim ta' riserva ta' gwardji tal-frontieri u tamir tekniku. L-Aġenzija se tkun tista' taħdem mill-inqas 1500 espert li jistgħu jiġu mobilizzati f'inqas minn 3 ijiem. Dawn ir-riżorsi jiżdiedu ma' dawk li diġà għandha l-Frontex. Se jitwaqqaf ċentru ta' monitoraġġ u ta' analiżi ta' riskju biex jimmonitorja l-flussi migratorji lejnu fl-Unjoni Ewropea u biex iwettaq analiżi ta' riskju biex jiġu identifikati u indirizzati l-punti dgħajfa. L-Istati membri jistgħu jitolbu operazzjonijiet konġunti u interventi rapidi fil-frontieri fejn jippersistu nuqqasijiet u stat membru jkun taħt pressjoni migratorja sinifikanti li tpoġġi fil-periklu żona Schengen u l-azzjoni nazzjonali ma tasalx jew ma tkunx biżżejjed. Il-Kummissjoni se tkun tista' tadotta deċiżjoni ta' implementazzjoni li tiddetermina l-sitwazzjoni f'taqsima partikolari tal-frontieri esterni titlob azzjoni urġenti fil-livell Ewropew. L-Aġenzija se jkollha mandat ġdid biex tibgħat uffiċjali ta' kollegament u biex tniedi operazzjonijiet konġunti ma' pajjiżi terzi ġirien, inkluż biex joperaw f'dak it-territorju. Fl-istess aġenzija se jitwaqqaf uffiċċju Ewropew għar-ritorn biex kunu jistgħu jiġu mobilizzati t-timijiet Ewropej intervent għar-ritorn magħmula minn skorti, uffiċjali tal-monitoraġġ u speċjalisti tar-ritorn li se jkunu qed jaħdmu biex in-nazzjonali tal-pajjiżi terzi jiġu rritornati b'mod effettiv. L-Aġenzija se tkun qiegħda tinkludi l-kriminalità u terrorizmu transfrontier fl-analiżi tar-riskju tagħha u tikkopera ma' aġenziji oħra tal-Unjoni u organizzazzjonijiet internazzjonali oħra dwar il-prevenzjoni ta' terrorizmu b'rispett sħiħ għad-drittijiet fundamentali. Biex tikber is-sigurtà fiż-żona Schengen, il-Kummissjoni qed tipproponi modifika speċifika fil-kodiċi tal-frontieri ta' Schengen biex tintroduċi l-kontrolli sistematiċi u obbligatorji taċ-ċittadini tal-Unjoni Ewropea fil-frontieri esterni tal-art, tal-baħar u tal-ajru. Id-diskussjoni issa trid tibda. Iżda l-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea huwa ottimist li l-pajjiżi membri jaċċettaw l-importanza ta' din l-inizjattiva ġdida. But my impression is that most member states who get into difficulty would gladly accept the help of other member states. So I think this is a theoretical possibility. And by the way, let me be very clear on one thing. We could never impose on member states to accept foreign border guards. They remain sovereign in terms of their own border protection. What we do is offer assistance and make sure that if they are in trouble, they can count on other European countries who all believe
that protecting our external border is a collective responsibility. So at the end of the day, what we need to do is to make the Schengen system work. Ġejna fit-tmiem tal-aħħar programm News.mt għall-2015. Hemm ħafna affarijiet sbieħ jistennewna l-2016 se nirritornaw b'aktar programmi li ma programmi tistgħu issibuhom kollha fuq iċ-channel tagħna fuq YouTube. Nfakkarkom ukoll bħal dejjem anka fil-vaganzi tal-miliet li aħna ser inkomplu naġġornaw il-paġna tagħna fuq Facebook. Grazzi dejjem tal-lealtà tagħkom, il-kumplament tas-serata u l-festijiet tajba.